Settur ieħor li ġie ppreżentat b'diversi wedid sbieħ iżda li bosta minnhom mhumiex ġodda għax ilhom imwiegħda għal snin twal u dak tas-saħħa, settur li jolqot lil kulħadd. Fis-seba' baġit tiegħu il-Gvern Laburista qed iwieħed fost oħrajn li s-sena d-dieħla titlesta u tibda tintuża l-iskola medika ġdida ta' Barts f'Għawdex, skola li dan il-Gvern stess kien wieħed li kellha tinfetaħ sentejn ilu. Proġett ieħor u sptar ġdid fil-viċinanzi tal-Isptar Mater Dei bil-ħsieb li jkun jinkludi psychiatric outpatients. Minkejja li miżura favur is-saħħa mentali dawn mhux proġett ġdid għaliex dan il-Gvern ilu jwiegħed l-istess ħaġa għal 6 snin u kien ukoll proġett ippjanat minn Gvern Nazzjonalista fl-aħħar amministrazzjoni tiegħu. Fid-diskors tiegħu il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ħabbar li se jingħata bidu għal bini ta' xogħol fuq parkeġġ taħt l-art fl-Isptar Mater Dei ta' madwar 500 spazju. Dawn huma żewġ wedijiet oħra riċiklati minn baġits passati hekk kif dawn l-istess miżuri kienu tħabbru fl-2017 għal baġit 2018. Xejn ġdid ukoll dwar investiment fuq ċentri tas-saħħa ġodda f'Malta. Għalkemm issemma li f'Għawdex se jinfetaħ ċentru tas-saħħa ġdid, fis-seba' baġit il-Ministru reġa' semma dak ta' raħal ġdid għal Malta li għadu fi stadju ta' evalwazzjoni. Fil-budget issemma wkoll li grazzi għal fondi mogħtija mill-Gvern Norveġiż u minn fondi għall-Iżvilupp Reġjonali Ewropew se jinxtara makkinarju ġdid sabiex jiġu aġġornati s-servizzi tal-Bank Nazzjonali tad-Demm u tinfetaħ il-possibilità ta' donazzjoni tad-demm għal kulħadd, irrispettivament mill-orjentazzjoni sesswali tad-donatur. Dwar mediċini ġodda, il-Gvern ħabbar li se jżid aktar trattamenti innovattivi tal-kanċer kif ukoll kura ta' mart infettiv. Ħabbar ukoll pjan strateġiku għas-snin 2020-2030, fosthom biex jisir investiment dwar riċerka fuq il-kanċer. Wieħed ukoll li tiżdied l-effiċjenza u s-sigurtà fil-preparazzjoni u l-ippakjar tal-mediċini li jitqasmu lil persuni fil-komunità kif ukoll tnedija ta' robotic surgery.